Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri spjega li wara konsultazzjoni pubblika, is-sistema tal-monitoraġġ elettroniku se tkun implementata wara li sar proċess ta' tendering sabiex jinxtara l-apparat neċessarju. Spjega li s-sistema se tilħaq żewġ għanijiet fosthom żieda fil-protezzjoni għal vittmi tal-kriminalità u riabilitazzjoni aħjar tal-individwi kundannati għal sentenzi żgħar. Dr. Camilleri qal li din is-sistema se tippermetti li xi individwi ikunu monitorjati elettronikament minflok jinżammu fil-ħabs ta' kordin għal sentenzi qosra u bekk se tiffaċilita l-integrazzjoni tagħhom fis-soċjetà. Ħabbar li l-monitoraġġ elettroniku jista' jiġi ordnat mill-qorti għal każijiet ta' sentenzi mhux itwal minn sena, mill-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi għal dawk li jibbenefikaw minn prison leave u mill-Bord tal-Parole. Barra minn hekk din il-miżura se tapplika wkoll f'każijiet fejn jinħarġu ordnijiet ta' trażżin jew protezzjoni sabiex tiġi assigurata s-sigurtà tal-vittmi. Il-Ministru saħaq li s-sistema mhux se tkun applikata f'każijiet marbuta ma' vjolenza domestika, vjolenza bażi tal-ġeneru, obbligi ta' manteniment, ksur ta' ordnijiet tal-qorti dwar aċċess għal ulied u każijiet ta' pedofilija. Fi stadju ta' kumitat qed tiġi proposta emenda sabiex l-użu tal-monitoraġġ elettroniku jkun ukoll miżura diretta għall protezzjoni tal-vittmi fejn dawn jingħataw apparat speċjali sabiex isegwu l-movimenti ta' persuni li jistgħu jedduhom. Min-naħa tiegħu ix-Shadow Minister għall-Intern Darren Karabot qal li l-Oppożizzjoni taqbel fuq il-prinċipju mal-introduzzjoni ta' tagging elettroniku, iżda saħaq fuq l-implementazzjoni effettiva ta' sistema u mexxija b'mod serju u responsabbli. Dr. Karabot qal li l-Oppożizzjoni ilha tappoġġja l-introduzzjoni ta' din is-sistema għalli din kienet parti mill-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista sentejn ilu. Insista li l-Gvern irid jassigura li jkun hemm ir-riżorsi, l-infurzar u l-kontabilità meħtieġa sabiex din is-sistema ma tibqax biss fuq il-karta. Żied li s-sistema għandha tirrifletti bilanċ bejn il-ħtiġijiet tal-vittmi, ir-riabilitazzjoni tal-ħatja u l-interess pubbliku. Għalli hemm bżonn regolamenti ċari li jiddeterminaw kif din is-sistema se titħaddem. Rimarka li ċerti każijiet bħalma huma dawk relatati ma' vjolenza domestika u reati serji għandhom jiġu trattati b'sensittività akbar. Appella sabiex ikun hemm konsultazzjoni kontinwa ma' esperti fis-settur biex l-implementazzjoni tkun suċċess. Żied li din is-sistema tista' tgħin ukoll fil-proċess ġudizzjarju għaliex tista' sservi ta' prova fil-qorti f'każ li l-persuna twettaq rejat meta jkollha monitoraġġ. Staqsi jekk is-sistema l-ġdida tindikax minnu fih meta persuna tneħħi jew tbabaż dan it-tagging elettroniku. Tem jgħid li jinsab imħasseb bir-riżorsi li għandha l-Aġenzija sabiex topera b'mod effettiv din is-sistema.